Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif intom? Jien ninsab kemm xejn nervus illum, qiegħed inħossni hekk ftit stramp. Ġieli tkun qegħdin tippreparaw hekk għal xi ħaġa u jiskom tħossu xi ħaġa ġewwa żaqkom bħal friefet. Tafu x'inhuma? Dawn jiġri meta nkunu xi ftit eċċitati jew nervużi. Bħal meta pereżempju il-mamma tik sorpriża sabiħa u tħossok hekk eċitat ħafna. Jew inkella meta jkolli immur post ġdid waħdi. Iġġiela ħassejtukom hekk meta tmorru l-iskola tfal. Dak il-mument meta l-mama jew il-papa iwasslukom sa quddiem l-iskola, imma meta jsir il-ħin tidħol waħdek, kemm inħossni nervuż jien tfal, nibda nħares hekk lejn il-mama u lejn il-papa biex forsi jidħlu miegħi. Imma tafu x'inhu s-sigriet biex teleb dan? Il-kuraġġ! Tafu intom, meta jkun hemm bżonn tagħmel xi ħaġa u trid tagħmilha xorta, tibża kemm tibża. Pereżempju, meta mmorru l-iskola waħedna, dejjem inżommu f'moħħna li l-ġenituri tagħna ħajġu lura meta jsir il-ħin biex immorru d-dar. Wara kollox l-iskola hija post sigur u sakemm inkunu hemm, inkunu qegħdin nitalmu u nilagħbu mal-bib tagħna. Wasal il-ħin tal-iskola. Zizi waslet l-iskola flimkien man Nannu Mario. Zizi qed tħossha kemm xejn nervuża llum, qed iżommi tin-Nannu Mario sew. Qed tħares lejn il-bib tal-iskola. Imbagħad tħares lejn in-Nannu. Tidher imdejqa Zizi, ma tridx titlaq miħdejn in-Nannu, qed tħossha żgħira u tibża li n-Nannu se jinsa jiġi għaliha. Nannu Mario idur lejn Zizi u jispjegala li għandu bżonn jagħmel xi qadi sakemm Zizi qiegħda l-iskola. In-Nannu juri l-arloġġ tiegħu u jagħmel sinjal. Aktar tard jien niġi hawn u nieħdok ir-razzett. Zizi xorta għadha mhux konvinta. F'dak il-ħin, fit-tieqa tal-iskola tidher Kika. Kika tara lil Zizi barra. Tibda tħabbat fuq il-ħġieġ u xejrilha b'enerġija kbira. Zizi tara lil Kika. F'daqqa waħda tiftakar kemm tieħu pjaċir tilab magħha. Jekk tidħol ġewwa se tilab. Jekk tibqa' barra tibki ser tiddejjaq. Zizi tieħu nifs twil u qawwi. Tħares lejn Nannu Mario u tagħtih tannieqa qawwija ħafna. Imbagħad titlaq idu u tibda timxi. Iddur lura, ixxejjer lin-Nannu u tidħol fil-klassi tiġri ħdejn Kika. In-Nannu Mario jibatilha bewsa u jitlaq ferħan. Jaf li Zizi hija tifla kuraġġuża. Nagħmlu kuraġġ u mmorru l-iskola. L-iskola nitalmu u nagħmlu l-ħbieb. Meta nispiċċaw mill-iskola, immorru d-dar mal-ġenituri. Xita u sajjetti la tibża xejn, dlam fil-għaxija la tibża minn xejn. Għax jiġri x'jiġri dejjem hawn jien, xejn ma jbeżana jekk flimkien. Brimba kbira la tibża xejn, wirdina sewda la tibża minn xejn. Għax jiġri x'jiġri dejjem hawn jien, xejn ma jbeżana jekk flimkien.
tħossok ftit waħdek la tibża xejn, trid kumpanija la tibża minn xejn. Għax jiġri x'jiġri dejjem hawn jien, xejn ma jbeżżana jekk flimkien. Tfal, xi kultant il-biża' tagħna jaf tkun iżgħar milli naħsbu aħna. Immaġinaw hekk kara. Meta ninħassu jkun hemm ħafna bżieża mhux hekk, xi ħaġa bħal dawn. Immaġinaw il-biża' tagħna forma ta' dawn il-bżieża. Eżempju, din il-bużieqa hija il-biża' mid-dlam u din hija il-biża' li nkun waħdi. U din hija l-biża' mid-dentist. Fil-waqt li hija xi ħaġa normalissima li nibżgħu minn xi ħaġa, xi kultant hemm bżonn li nkunu kuraġġużi u nelbu din il-biża'. Wieħed, tnejn, tlieta. Hekk għamilt il-kuraġġ u fqajt il-bżieża tal-biża' tiegħi. Forsi għal din id-darba tkun biżżejjed u darba oħra ikun il-bżonn li nerġa' nagħmel il-kuraġġ. Li nippruvaw affarijiet ġodda fil-ħajja hija sabiħa immens. U wara li nagħmlu dan, nistgħu jmorru ngħidu lill-familja tagħna, taf x'għamilt illum? Komt kuraġġuż. Proset tfal, narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.